Jekk il-gvern se jkompli ħaddem mudell ekonomiku bbażat fuq il-kwantità u mhux kwalità, se jispiċċa jkollu jnaqqas l-ammont ta' karozzi mit-toroq ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li twassal f'editorjal ta' tnejn tal-ġurnal Times of Malta, editorjal li ddeskriva l-konġestjoni tat traffiku bħala ħolma kera. It-Times fakret kif il-proposta għal sistema ta' trasport tal-massa effiċjenti bħal metro beqgħet biss ħolma hekk kif fil-budget ma semmit imkien. Apparti minn hekk l-editur jgħid li l-Ministru tat Trasport Aron Farrugia qed jgħix f'dinja oħra meta jgħid li għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet dwar il-metro filwaqt li l-Ministri sħabu m'għandhomx idea soluzzjoni qed joffri l-Gvern għal din l-isfida ta' traffiku. X'pjan għandkom anke fl-immedjati biex tissolvi il problema kbira taffettwa l-kulħadd? Diġà wieġbek il-Ministru Aron Farrugia. Għallina biex nistennew sa sena d-dieħla il-Ministru Aron Farrugia. U nħallu fidej l-entitajiet li taħt il-Ministru Aron Farrugia biex ikunu jistgħu jġbakum aktar dettal. Grazzi. Intant it-Times qalet li diskussjonijiet dwar kemm tiflaħ l-infrastruttura ta' pajjiżna għadhom ineżistenti, dan filwaqt li proġetti infrastrutturali bilan li jittaffa traffiku f'żoni partikolari tal-pajjiż qed jispiċċew joħolqu konġestjoni f'żoni oħrajn u allura dan ifisser il-problema ta' traffiku mhux qed tiġi indirizzata b'mod effettiv. Għaldaqstant l-editur saħaq li l-Gvern qed ikompli kaxkar saqah dwar il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna u njora l-appelli ta' diversi entitajiet kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-Gvern ta' Robert Abela jħaddem mudell ekonomiku ibbażat fuq kwalità minflok fuq il-kwantità. Fl-aħħar net l-editur insista li r-retorika politika tal-Labor illi pajjiżna jinsab fl-aqwa żmien jaf tikkonvinċi lil xi wħud iżda żgur mhux se tikkonvinċi lil eluf ta' persuni li ta' kuljum iridu jħabtu wiċċhom mal-problema tal-konġestjoni tat-traffiku.